Fid-Day Hospital ta' San Vincenz de Paul ġiet inawgurata magna ġdida tal-MRI b'investiment ta' 1.8 miljun euro, parti minnhom minn fondi Ewropej. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela qal li din magna tal-aħħar teknoloġija u tal-aħjar tip biex tintuża fost popolazzjoni li hi avvanzata fl-età. Il-Ministru Bela qal li b'dan l-apparat l-investiment fis-servizzi tar-radjoloġija f'dan l-isptar jisboq il-5 miljun euro. Fl-ewwel sena tal-operat tiegħu qal li hu mistenni li tal-anqas 5,000 ruħ ikunu ħadu s-servizz ta' scanning minnu. Spjega li dan hu s-sitt MRI scanner f'pajjiżna, 3 jinsabu f'Mater Dei, hemm wieħed fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u ieħor fiċ-ċentru Ċensu Mowran. Dan ħajkun jaqdi mhux biss ir-residenti ta' din il-faċilità imma persuni minn Malta u Għawdex li ikollhom 60 sena il fuq. Servizz li ħajżid ma' servizz ta' CT scanner, ultrasound scanner, bone density. Il-Ministru għal-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li l-investiment f'dan il-makkinarju jirrifletti kif il-Gvern qed jinvesti l-fondi Ewropej f'pajjiżna. Fisser li l-pajjiżna bħala xempju għal pajjiżi oħra dwar kif taħdem is-sistema tas-saħħa. Dan huwa eżempju ċar kif fondi Ewropej qegħdin waslu biex ikollna ukoll servizz tas-saħħa aktar b'saħħtu, imma fuq kollox huwa eżempju ċar dwar il-mod diligenti li pajjiżna qed jonfoq il-fondi Ewropej. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Polaġus Galja innota li kwart tal-popolazzjoni Maltija taqa' taħt l-aspett ġerjatriku. Qal li hu bekk li jagħmel sens li l-Gvern sa jkompli jinvesti u jindirizza lil din il-parti sostanzjali tal-poplu. Il-budget tas-sena d-dieħla għal San Vincenz, il-kumpless kollu ħajkun qiegħed jiżdied b'aktar minn 50 miljun. Dis-sena diġà kellna nafqa rekord. Intqal li dan l-investiment jifforma parti mill-istrateġija tal-Gvern li titnaqqas kemm jista' jkun il-pressjoni fuq Mater Dei u biex jitjiebu l-ħinijiet ta' stennija.